Il-Partit Nazzjonalista baqa' kontra l-abbozzi li ressa il-Gvern għal protezzjoni tal-ġurnalisti u anki kontra l-istituzzjoni tal-ġurnalisti Maltin, l-IGM, li wara laqa mal-Prim Ministru intlaħaq ftehim ta' konsultazzjoni ulterjuri u wara jibda l-istadju tat-tieni qari tal-abbozzi li ressa il-Gvern. Il-ħadd filgħodu d-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg komplit mal-messaġġ ta' Bernard Grech li huwa għal kollox kontra anka r-rappreżentanti tal-ġurnalisti stess. Għall-oppożizzjoni nazzjonalisti, l-abbozzi li ressa il-Gvern u li fihom hemm 87% tar-rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat ta' Esperti fil-Midja għandhom jiġu irtirati. Claudette Buttigieg komplit bil-messaġġ negattiv tal-oppożizzjoni sejħed dawn l-abbozzi bħala fażulli u folots. Fid-diskors tagħha Claudette Buttigieg saħansitra attakkat ukoll lill-Kummissarju tal-Pulizija u anki lill-Avukat Ġenerali. Imbagħad selmet lill-eks Ministru Nazzjonalista u deputat tal-Partit minn żmien it-tmeninijiet Francis Zammid Dimek għaliex qed jagħti l-pariri lil Bernard Grech fuq dawn l-abbozzi dwar il-protezzjoni tal-ġurnaliżmu. Grazzi wkoll lil ħabib kbir li qiegħed hawnhekk ukoll preżenti lill-Aziz Francis Zammid Dimek għall-għajnuna